dejjem jogging, dejjem naruha jogging biex, dejjem timxi, dejjem timxi. Jiena nixtieq minn qalbi, nixtieq li Claudette tkun qiegħda rrepreżentata tippreżenta lilna fl-Ewropa dik li nixtiequ u awguri Claudette. L-ikel favorit ta' Claudette. Claudette tħobb tikol frott li żjed, ħaxix. Ġieli nsajrilhom, ġifieri, imma l-iktar hekk, frott u ħaxix. Xi beżaħħal lil Claudette? Claudette tibża mill-loli. Il-preġi ta' Claudette. Tem ħabbrika x-xogħol ma taqta' qalba minn xejn. Fija x-xogħol taħdem u bżax tibqa' sejra. Missiera jaħsibha differenti. Ngħidlek li ma jogħġobni xejn, nkun ma nafx xuf, ma ngħidlek li ma jogħġobni xejn, veru dah li qed ngħidlek. Ma jogħġbuni ħafna affarijiet fiha. Il-kuraġġ speċjalment. Il-kuraġġ fija jogħġobni ħafna. Id-difetti ta' Claudette. Id-difett li għandha li jdejjaqni li pereżempju ġieli nċempli għal xi ħaġa u tgħidli isa ma x'għandix nagħmel jew qiegħda f'xi laqgħa jew hekk, ma tinix ċans li nitkellem magħha. Id-difetti iwa dik li titħaġa u trida dik il-ħin bil-fors. 1987. Claudette Bela Baldacchino kellha biss 13-il sena. Tiltaqa' b'kombinazzjoni ma' Antoinette Falzon, illum newscaster ma' One News u kollega ta' Claudette għal diversi snin. U r-raġel tagħha ġew. Claudette ili nafa lura eżattament wara l-elezzjoni tal-1978 fejn bażikament kont mort id-dar tagħha fejn hemmhekk kellimt magħha u ħeġġitha biex tidħol fil-fera taż-żgħażagħ tal-partit dak iż-żmien. Joe Falzon, il-persuna li introduċa lil Claudette fil-politika. Aħna konna grupp fiħdan iż-żgħażagħ tal-partit li konna qegħdin induru biex infittxu aktar żgħażagħ jipparteċipaw fil-ħidma tal-partit u kont mort rendi niftakar u kont saqsejt ovvjament u kienu batuni għandha u kellimt magħha u minn hemmhekk dejna triq. Exa trabbit fl-istrutturi tal-Partit Laburista. Dak iż-żmien kienet għadha studenta qed tattendi l-iskola fejn imbagħad daħlet fejn hemmhekk ġew kumitat tal-fera taż-żgħażagħ fil-rendi stess li tipparteċipa fil-ħidma tal-partit, fil-ħidma taż-żgħażagħ u evolġiet bil-mod il-mod tarġa' wara l-oħra sakemm ħadet l-esperjenza biex ngħidlek mhux biss tal-partit minn barra ma mbagħad mod iktar attiv minn ġewwa. Kienet segretarja fil-fera taż-żgħażagħ ġewwa l-Qrendi. Okkupat il-kariga ta' segretarja fil-Kumitat Lokali tal-Qrendi. Segretarju Internazzjonali tal-Għaqda Nisa Laburisti. Fl-1998 ġiet eletta bħala membru fl-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista li ma kariga żammet tal-ġurnata tal-lum. Sa dan it-tant fuq Super One Radio Claudette dittat il-kontribut sa mit-twaqqif tiegħu fl-1992. Kien il-professur Edwin Grech, ex-Ministru Laburista u ħabib antik tal-familja, li inkoraġġixxa biex Claudette tissieħeb ma' Super One Radio u tibda tagħti l-kontribut tagħha fix-xandir. Kienet talbitni biex nirranġela tidħol taħdem bħala volontiera fl-istrutturi tagħna tal-Super One, Radio u Television u minn hemmhekk bdiet taħdem fil-ġurnaliżmu u llum il-ġurnata għandha kważi 20 sena esperjenza fil-ġurnaliżmu, saret taf ħafna affarijiet, permezz ta' dan saret u dejjem ħadmet mal-Aġenzija tal-Partit. Mal-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista ħadmet fil-qrib ta' bosta nies u personalitajiet. Bdiet l-avventura tagħha ma' Rejat Soppardi u dak iż-żmien it-tim Awsalla. Wara ssieħbet mal-Kamra tal-Aħbarijiet fuq invit li sarilha minn Evarist Bartolo fost oħrajn. Trudis saret taf l-istrutturi kollha tal-partit bħal eżekuttiv u komitat u affarijiet hekk u servit ġifieri da huwa ta' vantaġġ għaliha taf kif jimxi l-partit u x'responsabbilitajiet għandu l-partit u dak li jaħdmu fil-partit. Dan iż-żmien ħadmet fil-qrib u ltaqat ma' diversi kollegi. Għamlet diversi ħbieb li l-koll kienu jiffurmaw parti mill-Kamra tal-Aħbarijiet. Fosthom il-mexxej Laburista Joseph Muscat, l-Europarlamentari Laburista Glenn Bedingfield
u l-editur tal-ġurnal Kulħadd Felix Aġus. Ħadmet fil-qrib ukoll ma' Mirjam Dalli, Simoncini, Silvana Tanti, Giulia Farrugia u Roberto Francalanza. U issa da sa 13 ta' Mejju mhux nilħaq nixjieħ Dejjem hekk nafu li filmi għala ġewwa. Tiġi ta' minnu, il-pinza ta' fkem ħajrab. U jaqtawa. Sena kienet ta' tix dal-filmat jista' kollu jiġi outdated, Ejdlu. L-aktar jek sena kienet ta' tix tiġi b'xara isfar. Il-Klodetti li nafa mindu daħlet ma' l-istazzjon tagħna fil-qasam ġurnalistiku. Persuna li tistaħdem u dejjem tirsisti li dak li fil-verità temmen fih tipprova twettku. Għal dawk illi fl-elezzjoni tas-6 ta' Ġunju qed iħossu jew inkella qed juru x-xewqa tagħhom milli ma jridux joħorġu jivvutaw iktar u iktar għall-ebda partit. Dawn m'għandhomx xewqa illi fil-6 ta' Ġunju joħorġu mid-dar hija illi iħossu illi l-problemi li qed jiffaċċja pajjiżna bħalissa, insemmejt pereżempju l-problema tan-nuqqas ta' xogħol, huma kollha tort tal-Unjoni Ewropea. X'inhi t-tweġiba tiegħek? Tort tal-Gvern Malti. Għax jiena ma nistax nifhem kif tgħid li nataw taħriġ 39,000 ruħ, u mbagħad fl-istess jien ix-xogħol li qed isibu mhux ix-xogħol tajjeb u l-aħjar. Aħna rridu mmorru fuq livell Ewropew u ninnegozjaw ukoll. Dak li jridu jifhmu l-Maltin u l-Awċin ma tistax tħalli l-nazzjonalisti jilagħbu waħedhom. Għaliex għandna nħallu l-nazzjonalisti jilagħbu waħedhom. L-esperjenza tal-aħħar 5 snin uriet illi fejn kien hemm il-membri parlamentari Ewropej Maltin ħadna dak li ġilidna liħem. U hekk irridu nkunu fuq livell Ewropew, fejn hu tajjeb ngħidulu tajjeb u fejn hu ħażin ngħidulu ħażin. Ftit fatti dwar l-Unjoni Ewropea u kif jaħdem il-Parlament Ewropew. Kont taf li l-bini tal-Parlament Ewropew li jinsab fi Brussell huwa msemmi għal Altiero Spinelli? Altiero Spinelli kien Taljan u kien membru tal-Parlament Ewropew mill-1976 sal-1986. U kien propona abbozz ta' trattat li kien jistabbilixxi l-Unjoni Ewropea. Madankollu dan it-trattat qatt ma daħal fis-seħħ. Minkejja li dan it-trattat qatt ma daħal fis-seħħ huwa kontribwixxa biex il-Parlament Ewropew isir istituzzjoni aktar b'saħħitha. Bħal donnu Klod ma' ħaġa waħda. Ta' kull ġimgħa konna nsegbuha fil-programm Konfini, programm brabta mal-Kunsilli Lokali. Il-mixja tagħha li f'evolġiet fil-partit, fil-żgħażagħ, fil-livell ta' eżekuttiv nazzjonali, iktar tard mbagħad bħala kandidata u viċi sindku ta' Rendi, imma x-xogħol tagħha wkoll fil-fora internazzjonali u wkoll fl-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea b'mod partikolari il-Kumitat ta' Reġuni li huwa kif jaf kulħadd ossija minn dak li huma mitla sewa tal-Unjoni, il-Kumitat ta' Reġuni huwa wieħed mill-ikbar kumitati li għandha l-Unjoni Ewropea. U hemmhekk ta' tsemm importanti u sentiment li ġibdet anke rispett ta' ħafna li ħadmu magħha f'dawk l-istituzzjonijiet. Għal-qalba u li żgur mhux se tinsa l-kontributu l-għajnuna li tal-Klodett u lill-karriera tagħha raġel ta' onur li għamel ġieħ lill-Partit Laburista, iż-Żurriq u lil Malta, il-Mibki ġew Kassar. Kienu li ħajjar lil Klodett u nisselfija din l-imħabba li għandha l-Kunsilli Lokali għall-familji u għall-ambjent. Waħda mill-akbar ġlidiet tagħha tkun dik biex issalva t-tempji ta' ħaġar qimu l-imnajdra mill-miżbliet proposti ħdejn it-tempji. Wieħed mill-iktar proġetti biex ma noqgħodx dan li daħlet fih Klodett u kienet l-inizjatu, naturalment fil-kapaċità tagħha bħala ġurnalista kienet pożizzjoni li tkun taf mill-ewwel li kien hemm proposta biex issir il-landfill fil-imnajdra. Għadni niftakar malli saret id-dikjarazzjoni mill-Ministru ċemplitli, għalt li l-imnajdra ħajamlu miżbla. U immedjatament ġiet minn fuq ix-xogħol, iltqajna hawnhekk, jiġifieri ma għaddiċ sija u nofs li ma waslitx hawnhekk, għajjatna konferenza stampa u madwar 3 sigħat wara fil-fatt fis-satejn u nofs, 3 ta' nofsinhar konna diġà il-kumitat kollu, il-kunsill kollu maqut m'hemmx partiti bla distenzjoni, konna diġà qed nagħmlu press conference fuq is-sit l-imnajdra. Ġlieda li sarfet f'rebħa sens komun hekk kif mill-istrutturi Ewropej u Maltin, il-proposta li l-miżbliet isiru ħdejn it-tempji twarbet. Naħseb jiena li Klodett hija waħda minn dawk li għandna ngħidula grazzi għaliex bil-ħidma tagħha ovvjament dal-wirt kbir ta' dan il-pajjiż ġie salvat.